Il-mistoqsijiet li saru fl-aħħar ġimgħat dwar il-kap nazzjonalista u l-iskandlu pagi PN qed isiru iktar importanti meta wieħed jara l-attitudni tal-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Innota dan il-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet li matula qal li Busuttil mhux biss mhux iwieġeb iżda qed jidher ukoll viżibilment skomdu. Kumpanija kummerċjali għandha naturalment rabtiet kummerċjali. Bl-argument tiegħek Tim, wieħed irid joqgħod attent. Jekk tagħmel riklam fuq is-Super One jew tagħmel riklam fuq Net Television, allura tkun qed tikser il-liġi. Naħseb irridu noqogħdu attenti. Dawn ir-riklami qatt ma ħarġu Dr. Busuttil. Irridu noqogħdu attenti ħafna kif wieħed jitkellem. Aħna qegħdin nagħmlu l-kastana quddiem il-Kummissjoni Elettorali u m'għandix dubju l-kastana. Fejderu r-riklami, fejderu r-riklami. Ngħidlek il-Partit Laburista. Riklami fejderu mistoqsija sempliċi. Iva, il-Partit Laburista huwa partit illi lanqas biss irreġistra skont il-liġi. Tinsaqsi, dar riklami x'imkien marru. Interessat fit-tweġiba tiegħi? Però nispera tweġġeb il-mistoqsija tiegħi wkoll. Mela permetti li wieġbek. Il-Partit Laburista m'għandu assolutament l-ebda lezzjonijiet x'jagħti lil ħaddieħor fuq il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ma taħsibx li ksir tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti imma dal-mod. Sibxu kif spjegajt lil Tim Għal xiex le. defendu l-kastana. Imma u riklami fejn ħarġu Dr. Busuttil. Ir-riklami nistgħu nkunu nafu fejn marru r-riklami. Paċenzja, wieġibtek. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Owen Bonnici innota kif Busuttil ma ċaħax li l-invoices li ħarġu mill-Partit Nazzjonalista kienu għal Sky Gourmet u ma weġibx dwar jekk għandux ftehim simili ma' kumpaniji oħra. Innota li l-ammont imsemmi jaqbes il-limitu stipulat tad-donazzjonijiet kif stabbilit mill-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi li l-flus mid-DB Group mhumiex irreġistrati u li Simon Busuttil qed jinħeba wara l-kummerċjal. L-iżviluppi li ġew fl-aħħar bl-istqarrijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni komplew iqumu iktar domandi u mhux jingħataw risposti. Simon Busuttil għamel l-aħħar snin jitkellem dwar l-onestà u trasparenza fil-politika, però meta japplika dawk il-prinċipji għalih ifalli mit-test bl-iktar mod lampanti. Fil-każ tal-finanzjament tal-partiti, il-Partit Nazzjonalista kien tkellem favur is-serjetà, però meta ġi biex jattwa għamel affarijiet li jmorru kontra l-ispirtu u mhux biss l-ispirtu anke jiksru il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Min-naħa tiegħu id-deputat Laburista Charles Manjon qal li l-iskandlu pagi PN jibda u jispiċċa ma' Simon Busuttil filwaqt li nnota kif esponenti oħra tal-Partit Nazzjonalista huma skomdi jitkellmu fuq is-suġġett. Meta mbagħad ħareġ dan il-każ insibu li l-kap tal-Oppożizzjoni jaħrab milli jirrispondi dawar ir-risposta minn darba l-oħra u nibqgħu allura ngħidu li min-naħa tal-kumpanija tajt li ma kien hemm l-ebda relazzjoni kummerċjali. It-teżorier qed jgħid li ma jaf xejn bil-każ, il-viċi kap jgħid li daw kienu donazzjonijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li kienet relazzjoni kummerċjali. Hemm taħwida sħiħa u jidher biċ-ċar iktar ma jgħaddi żmien l-iskandlu beda minn Simon Busuttil u jispiċċa f'Simon Busuttil.